sistema maskili u kollu xta kull ħaġa li għadha tul L-asfal. Jien kollox ħajti jaħdem sistema ta' progressive overload jgħidulu. Jien niprofa kemm jista' jkun inżomm rendi kont ta' kollox. Huwa metodu li nuża biex ħajti niżviluppaha sewwa nisla minn dil-ġrajja Griega leġenda ta' dan it-tifel li minn meta jkun żgħir it-tifel jitabba minn missieru b'dal oġol fuq spaltu jibgħatu s-suq. Din proċess li l-missier jagħmel kuljum. Allura biż-żmien l-oġol jibda jikber tik iktar kuljum, u t-tifel jibda jikber tik iktar kuljum. Din l-istorja insomma tilħaq il-milja tagħha meta t-tifel jitfaċċa is-suq barri fuq spaltu qisu xejn mhu xejn. In-nies ma jistgħux jifhmu din il-ħaġa kif ġrat. Ovvjament ġrat minħabba żieda inkrementali jew dan il-proċess li ta' kuljum jinnegozja ftit iktar skumdita. U hija sistema li napplika fuq il-modijiet kollha ta' ħajti li qed nipprova mmexxi l qudiem. Hi, my name is Mark and I do everything. A bit of everything, a bit. Alright, alright. Thank you. Mela. Bonġu Matthew. Bonġu. Xaqna. Dal-għada. Sewa. Malda li umu fis-seba. Yeah, John was always into gyms. He was always into training. John was always into fitness. Naħseb joffri li kemm ftit terapija, kemm ukoll ma nafx isek tħossok utli, hemm ukoll il-valur tal-konfidenza li nħossni tajjeb estetikament ukoll. A friend of mine used to get protein shakes in a bag, ġifieri, from a dealer in Mosta. They were not illegal in any form, in any way. Konna mmorru għand Bertuzo, and niftakar nara l-John hemm. Ekk umu fil-għodu. Pieta, mada. John and I started our 6 a.m. Wake-up calls, gym meetings. I like the 6 a.m.s. It was John's idea. It's convenient for him, for his work, and it opens up so much more in a day. Because by the time we do gym, take our shower, and we're out, it's like still 7:30. U li kollok ċertu ammont ta' disciplina, ġifieri waqt li qed tagħmel xi ħaġa, tagħmel dik il-ħaġa biss. Lebas wieħed inġabu willing jgħid id-disciplina ta' kilsek. U ma nafx hekk hix massima veritiera għal kulħadd. Imma lija iva peress li jiena moħħi ħieles ħafna jekk ma ntieħx parametri joħodni fejn iridu u jekk ma nissettjarux li dawn huma l-konfini li fihom qed noperaw jaf insibni qed naħli ħafna ħin u ħafna enerġija fuq ħwejjeġ li mhux se jtuni ebda riżultat li nixtieq. We still train almost daily, Monday to Friday.
We just do like weights and stuff like that. Where's I can frame? Keep going, keep going. Da xirrit nagħmel wix. Għadu għana. Da beruni jek li ma rajtek su. Sarajna. Natural. Il-vantem jaw. Nismi mux ħanajdu lek, ma jena l-wejza. Jena xnaqmel jinnaf senior editor, naħseb tiġi. Jewde, jaġe. Naħseb il-vizual, bazzikament. Il-librerija prinċipali, ġviri? Ija, mela. Tajjeb, ta' għamijak barra l-librerija, mela. Aw, ħanitlaq minn tasli ma' issa. Jisimni Metti Sant Sultana u fil-podcast Laqas jistess ma għax namel zet, ma id-deriġi, nikkatja, fim. Fidejja, kważi nistajt li jina direttur. Ġed bil-maħta? Għax kondjuit wisa, bro. Tal-lemin. Jena xili naqas, jema s-sidek. Nżidek. Għad il-qoddin. Toċi saqsin daw l-affariet għad il-qoddin. Sekondo għada ġen. Ġarri, John nafu minħabba li kienu doq maħuti ma' Nobling Show u kien hemm xi proġetti oħrajn. Mela, John inni nafu minn Nobling Show. Minn Lucia u Samuel u 2010. Ta' kemm il-darba provaw jittandaw bla risposta. 2010 kelli 10, nu. Selmuda Lucia, dejjem 10 diħla l-11. biex niskrew forsi. Meta kont iżżer ġifieri tnejdu 13-14, kont nkun ħafna garaxxiet maħuti. Dak il-laptop naqam għammel. Adel f'moħħ kienet diġà wirtet dan il-legat ta' ħuta. L-Adel kont nara assistan lek post partikolari fejn ġili rajt, naf li ġili kont id-dar tagħhom u naf li huma kienet ħares lejja b'mod naqra suspettus. Kont fan, ġifieri jiena ġiri għadni niġnaqa nervuża nkellmu, imma issa ħafna ħjel. Meta konna nilmhom jidjalogaw fuq il-bankina il-ħuxbejra jitċartu la jinfaqgħu bit-bissima. Per eżempju ħarġet Lucia u Samuel. ċaġa kbira, anke il-music video u kollox. Ma jħadmux prinċipji bħalhom. Lucia u Samuel taf li inti, meta kont żagħżugħ, kont taf li hemm xi parti, hemm xi karattru fiha li huwa int. Iż-żgħażagħ kienu jidentifikaw ma' xi wieħed minn dawk il-karattri u qed jaraw dik l-istorja tiżvolġi mill-ottika tal-esperjenza suġġettiva tagħhom. Il-ġon tal-band, jienu ġon tal-band li tal-Mosta. Imma hu tal-ġenerazzjoni ta' qabli. Kien hemm ġenerazzjoni bejnietna. Allura issa jien kont qed nirtira u kien għadu beda jippanċja. Xlaħa gradwa ma x'imkien ieħor. U baj jippanċja ma mhux qed ngħid l-arloġġ tax-xhur. Jien ġom nafu qabel kaxxaturi u qabel kollox. Għamlet xi nofsija tisfidaħ il-cowboy pirata, sakemm għamilla kanna tal-kol taħdem nieħera. Bad meta għatu n-nek, betta f'qantla. Le, cowboy, taqtornix! Ma qatiliex, ħafiriela. Ma ħafira l-dak li mer il-Markis, d-ċinis, bħalma ħafira l-Towmin, tas-Siamis, kollha ħafrilhom. Ħafrilhom on one condition. If I catch you within 1,000 miles of my island, I will let you go. Umbat it-Take Two bro u l-Limestone Cowboy għattan nis feroċi daw. L-iktar nis li talent minn għandhom, tħal talja Blue u ġismi, l-Università ta' ħajt kienet dik. Umbat u
Tadix li ma punti ġiviri ma l-avventura t-nawret naqaw su l-an principali ma l-ħaqniex xu. U propjament ħalt sejru ċirku ta' John tru oħtu. Daka kont għamilt il-film Limestone Cowboy. Li vera bdejna nsiru ħbib kien fuq Limestone Cowboy. Kissaqsi li l-u jgħajli fuq Limestone Cowboy, kem kien żmien sabiħ f'ħajtu. Nġoddi l-kamra għaw fejjedin aħna, depression taqsam, nishtiq nibki u ma nistax, sena, sentej, Immurant it-top bite u n-pirmli, n-prova l-meditazzjoni, u n-prova powerlifting u ma nafx ma provajġ biex n-għala minna. Nibbeda kbira li l-nifsi, għax xlejt, ċebaħin, ċeba flus, għajja straordinarja. Nosni falliment, għax m'għandix edukazzjoni, din hija tema rekorrenti f'ħajti. Il-qiegħ hu men. Il-qiegħ. Din għalmetni ħafna nijiet tal-talima bezbiża kbira. Imma li vera kien żmien sabiħ. Għax qatt m'għamil xejn spiċċajt nirrex ta' Limestone Cowboy, u mbagħad sirt naf il-lebi, u mbagħad sirt naf lilu, ġifieri. Kollox qed jaqbad, anki din. Le, anki d-dat tal-wejza fil-karozza ma sibniex parking naħseb qabel. Daw il-valuri li m'għandhomx infissru, m'għandekx ħalli l-bum. Le, m'għandekx tipprova taħxi li sieħbu. Inti t-tixbet bħalissa. Wejz, inti tipprova tara naħxik lilek, għalena kif jimmobita. U qed nirranġa l-maħta ta' John ukoll. Kollu sew jew? Nimxu? Ejja. L-għabra tajba l-kulħat. Dawnu ma l-tridu ħagġu. All right. L-izbaħ nerd li nafa in-nistaħ kun qed jaraw dan il-dokumentarju ikollhom dil-mistoqsija, speċa dan nies jitlu cold turkey fiha, l-affari. U t-tweġiba hija kultant iva, jkun hemm min li nippreferi kważi ma niltaqax miegħu, ħalli t-taħdida tkun spontanja u anka biex ma jinħolqux ċerti dinamiċi li mbagħad jafu jagħmlu niskomdu biex nistaqsi ċertu mistoqsijiet. Pero meta jkunu nies akademiċi li ħajtuna għarfien naqra aktar dettaljat, naqra aktar tekniku biex nippreferi norjentaru fit-taħdida qabel, ħalli mbagħad il-mistoqsijiet ikunu kemm jista' jkun kemm inkun kapaċi nkun intelligenti. Għax aħna ovvjament irridu dialogu naħseb iktar mill-intervista, jien hekk qed infittex miegħek dialogu, qed tifhem, konverzazzjoni, mhux interrogazzjoni, qed tifhem. Ekku. Biex looking forward ħafna l-lejla l-lum. Tantiħor, tantiħor. Mela, kif int għajt ma' John minna play. Madonna bħalissa, x'jisimha? Street Smart. Kienet l-ewwel esperjenza reali tiegħi ta' direzzjoni. U f'dej f'Street Smart kont ħadd post xi ħadd ieħor, jiġifieri kienet play li ġa kienet ilha ssir hija tfal konna nduru l-iskejjel. Daw kienu, dak wara nagħmlu tour ta' 20 play aħna nduru l-iskejjel. 3 sketches, 3 skits fuq l-użu tat trasport. Imma kienet komedi fiżika ħafna. Kienet xi ħaġa li kienet tissellef ħafna mill-hip hop għax kienet ritmika ħafna. John
il-mużika deġo fiħa l-lura u ħaġa li jikteb. Tant kont nipressom biex il-wirja tkun l-iktar impenjata possibbli li kollha kemm huma kienu jitilfu xi 10 kilos, f'temp ta' 55 kilos it-tfal kienu jieħdu baż kbir, ġifieri għandi memorji ta' pereżempju l-liċeo tal-Ħamrun, il-ħandaq li il-reazzjoni tat-tfal kienet xi ħaġa kien tkun isu rock show kultant. U minn hemmhekk sirna ħbieb. Grazie, u proset tal-program. Ciao, Għalaqna sena tal-podcast u għet namlu dokumentarju ta' kif isir. Il-podcast għet jgħamlu ġurnata mierba, s-sena il-lejla ħajkolna podcast. U bdew minn dal-ħodu minn, insomma, li fl-axħar ta' sena tkun daħħal 9,000 euro u għandek l-ambizjoni li trabbi familja, mux fattibli jom. U jien għand il-mara tijaj soċjologa u tgħallem quantitative u qualitative research. Għattilek di? Għana id-dalilek għax tajna fa'. Inti tagħmel isek immaġa Excel sheet ma fuq biċċa karta sawa. Fil-vertikali ikollok l-affarijiet kollha li interessak minnu. Il-ħin mal-familja, l-flus, l-iżvilupp personali, il-ħin liberu tiegħek, fl-orizzontali tikteb il-possibilitajiet kollha li qed tara quddiemek. Stajt nidħol l-università nistudja pereżempju, stajt nibqa' fuq triq li qiegħed. U fl-istess ħin maltqajniex ma' Dave Legess. Dave Legess kien ilu sentejja li isma' men inti kapaċi ħafna titkellem, kapaċi ħafna tmur man nies. Isma' min jidħol għall-proprjetà kienet iddarrasni l-idea li nimmaġna li jiena nsir property negotiator. Imma għamilna din il-biċċa riċerka li ħadet letteralment ġurnata u ħareġ insomma minn din is-somma kollha li l-aqwa triq hija li nsir property negotiator. ċempilt il-Dave dak il-ħin, tlu bro fejjed. Bat l-aħħar flus li kelli, mortu xtrajt 3 3-piece suits, kienu l-aħħar qatt flus li kelli. U deċidejt li jessadi joħan għasem ma għamlu xej. U mort tajjeb moment. Sakem. Jgħamilt il-Panama Party kon. Kien video li kien mar vera tajjeb, kien l-spiega tiegħi tal-kontijiet tal-Panama. U f'xar qasir akkumulajt teżor żgħir ta' video games. Teżor żgħir li għalkemm kien tiegħi, Clive bla darba kont inħallih jilgħab bil-lob tiegħi meta jrid u x'ħin irid, ma kien seddeq xejn jgħid li kienu fil-fatt tiegħu. Għala din l-istorja? Għax ix-shell companies tal-Panama jaħdmu l-istess kif ħadem sieħ bi Clive. U l-awtoritajiet tal-Panama għandhom l-istess entużjażmu għal korrettezza li kellha Doris. Asking for a raise is always fun. Umbat talla bil-Malta bdew jagħmlu dal-programm kaxxaturi u kien hemm ġuvni u qed jagħmel qisu dan il-kummentarju soċjali biċ-ċajt u jitkellem mal-kamera dal-monologu. So you can kind of understand why the nationalist government. Imma ma kienx qed jaħdem 100%, nissuspettax bl-Ingliż, kienu qed jagħmlu bl-Ingliż. U baċċemplu li biex jaraw jekk nix interessat nikdbu u li prezentaħi, insomma, u finalment, insomma, aċċettajna. Il-lejla, u kaxaturi nitkellmu fuq il-kriżi ta' Lemin. Minnu da? Ahmed, brother, kaxaturi. Sorry, no offense, ma nix namel, tlaqna l-barra, jizgold, tlen bdew. Alright, imma nkun ħafna ħjar jekk nistgħu nibdew tajk għax il-ħin qed jafas. John. Mhux biex waqqak dawn. Imma Ahmed, ara kemm ħelu. Ġo, taħlil balla ħin. John. Aw. Ahmed, joħdilna nofs il-flus li tlabna inti. U minn hemmhekk bdejt nagħmel arti sostenibbli. Murħallini witlaqlem, jew bajjad li wajdi kem aqbili, Ahmed aqbili. Kien entertaining illi tagħmel 20 minuta titgħallem xi ħaġa u fl-istess jien titħaq daħqa. Uġibba saret isa l-Bronx imma Ahmed b'saħħtu da sors jabi. U kien digestible ħafna. Jispjega l-affarijiet b'mod li kulħadd jista' jifhimhom. X'tażalaja?
Dal-liba ma kellhomx waqfulu. Iftaħ li l-profile liħor, ħanaqlalu l-ħala. Tal-PM, jew kif kien isejħilhom Silvio De Bono, l-impjegati. Għax ma tmurx teħdu fox. X'qalda? Il-partit li marriċ id-divorzju bejn l-straights u żwieġ bejn il-gays, il-pjanti tal-ħaxixa tax-xitan imma ta' mużumeċ imqazzin, il-blokka l-istess, il-partit li jipprova jfarfar il-passat taħt it-tapit aktar mill-saqaf tal-Mater Dei, ifarfar il-konkos. Il-P.N. bro. Issa, kaxxaturi fih in-nuqqasijiet tiegħu, imma kaxxaturi tajjeb. Kaxxaturi għandu ħafna affarijiet tajbin. In-nies li taħseb taf il-verità x'inhi. U jien sempliċement qed nkun qed ninseġ din l-istorja biex l-affarijiet tiġina iktar ċara u anke biex inkun ta' intratteniment għal dak li jkunu biex jitħabb. Mortu minn Franco jifraħ biċ-ċertifikati għal Stephen jiffalsifikhom u meta nqabad doqaddas rasu skuża ruħu u ħelef li ma jerġax fetaħ każ kostituzzjonali bla sens biex jaħli l-ħin. M'hemmx għalfejn tkun intis fil-politika biex tifhem l-episodji li kien jagħmelu dak iż-żmien. Ġifieri kaxxaturi kien life-changing għalija fil-verità. Kien hemm min kien rabjat miegħi, ma xaġa li forsi tajb in-nies ikunu jafu. Li pereżempju meta ltqajt ma' Roberta Bela, l-ewwel ħaġa li qal li jarhom kollha u tgħix kemm jitfa'. Kaxxaturi bażikament kien il-bidu ta' għalfejn beda jimportani mill-pajjiż u għalfejn skoprejt li nista' nagħmel xi ħaġa dwarha. Jien kont laqt minn Malla fin u kont bgħat xebba trufijiet fosthom l-università. Bro, ma tliet biss tagħmel tistija. Bdejt infittex ħan għamel bħajti, kelli kriżi eżistenzjali għax jiena m'għandix edukazzjoni, allura bdejt ninkwieta li fid-dinja tax-xogħol mhux se nixxi l-kampa. U bdejt nagħmel ħafna affarijiet, iżomm qbad il-ġuġitsu, qbad niġi l-università, dħalt psikoloġija, mature student. Kon qbadna tal-mena. Niftakarni ġifieri qed insuq biex imur inkellem klient. Joe Kristina bil-lecture għaddej fil-karozza, dejjem qed inkellem mingħajr l-istampa, fl-istess ħin naf li rid ngħadli għat-tifla eżatt wara dal-meeting u qed ngħid dal-ġen ma mhux sostenibbli. Trid ritratti, Minn xi wieħed li huwa ritratti ta' ma. Ġo Malija. Qed lill-oħti li il-bniedem li tara fuq kaxxaturi u l-bniedem li tiltaqa' miegħu mhux l-istess bniedem. Hekk kont neżibixxi l-iktar partit tiegħi li xtaqt neżibixxi. Dak li dejjem għandu t-tweġiba lesta, dak il-bniedem li dejjem huwa aktar cool, dak li dejjem għandu raġun, mhux ovvju dejjem għandu raġun jekk ħadd qudiemi minn iżob ħajmerina dak. U allura meta sema l-podcast, kemm qanqilet li dil-ansjeta li jisma' jiena ħanesponi daw l-affarijiet koroħ kollha dwar li qed ngħidlek it-tiks li nġebbed il-kliem li ndum naħseb iġġel. U bej għate naħseb din hija l-opportunità tiegħi biex inqarrab il-persona pubblika tiegħi ma' min verament jien. Il-Bone kien l-oriġinatur tal-idea sa ċertu punt, jew tal-inqas kien dak li l-idea l-aktar li imbotta biex tieħu surita. The seeds were already planted well before Bone had spoken to us. Actually, it was John who spoke to me, but Bone was already in the picture at the time. Jiena il-ni snin nikkonsma podcasts, snin twal. Però meta bdiet il-COVID dak il-konsum ta' podcasts li kelli żdied b'mod allarmanti. U bdejt infittex kontenut Malti li ma stajt insib imkien u domt dejjem meta jiġini f'moħħi dejjem infittex ħaġa qatt ma nsib xejn. Dejjem qed ngħid ma kif ħadd m'għamilha, kif ħadd ma ġie f'moħħu, kif ħadd ma beda xi ħaġa bħal din. L-istess ħin jiena kont
naqra mhux mitluf ta' ma kont qed nistudja x'jista' jkun ħajġri b'ħajti bej jekkux l-istudju, eċetera, eċetera. Allura kien hemm dejjem dan il-potenzjal li jiena nipprova xi ħaġa ġdida. U kien hemm il-bone li kont sirt nafu permezz tal-internet, permezz ta' kaxxaturi. U darba qed nara kien niftakar sew kaxxaturi jew xi ħaġa minn dak it-tip u għadd John Wood naħseb ikun persuna tajba biex jagħmel xi ħaġa hekk. Għamilna telefonata b'xi Zoom jew Skype jew xi ħaġa hekk. U qed nitkellmu somma u provajt insemmilu din l-idea, ma tantx qabeż fuqha malajr, ma jiena daqsxejn kemm żgħira jibsa. Però jippreċedi dan kollu wkoll kien hemm daw il-barbecues famużi fuq il-terrazzin tar-Randon, tal-kienu jkunu tajbin l-lieli tar-Randon li mhux l-aħħar wieħed li għamilna ta' qabel u qed minna ħareġ bi-stretcher. Konna nagħmlu barbecue u forsi jkun hemm drink u hekk. Kienu kien hemm Mark għax Mark kien joqgħod fis-solar ta' taħt. Dak ftit drabi li rajtu hekk bħala dak Mark ma nafux. Ma' Mark, konna nitħattu ħafna fuq din l-idea li nagħmlu podcast anke xi tnejn li aħna joġobna Joe Rogan, toġobna dik l-ekosistema kollha Alex Friedman. U bajt niġru warajh u bqalna nitkellmu insomma u Bon għalli tagħmlu podcast ma tagħmlux għalli. U għatlu f'ommi għatlu ħallija Bon u ma f'moħħi kont irreġistrajt li qabli diħa nippruvawa. Għalla ħanlaqak ma' tnejn minn nies oħra. Niftakar li John għalli intaqajt mal-Bone, għalli għan intaqaw u ħana nitkellmu naqa fuq il-namlu podcast. We actually met in that room, in that podcast room. We even had the microphones and everything set up. It was a different setup, but it was the first setup. Ħriġna id-deck chairs u bdejna niddiskutu insomma kif dal-podcast se jsir. L-erba li aħna kellna l-esperjenza u il-kapaċità ħanajtek foqsma differenti li kienu l-oqsma li kellu bżonn biex isir dan il-podcast. Kon naf x'inhu kapaċi John, x'inhu kapaċi Mark, niftin kon kapaċi Marcel ukoll. We all had the same goals. Il-ħat tajjeb il-kulħadd, apparti dawk il-bastit tal-Vitals. L-idea tal-podcast jidher intlaqat daqs envelope kannella dejn kissinkis minn taħt l-iskrivanija ta' Konrad Mizzi. Ingħaqad it-tim tal-bidu. U minn hemmhekk, insomma iltaqgħu daw l-affarijiet, daw l-intenzjonijiet kollha u sawar il-podcast. Nirdefaw najdu kelma l-buzz Min wahda neħibu tnejn Ma nifmux dwar x'qed rednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-podcast tal-ġar Fuq il-podcast tal-ġar L-ewwel podcast, l-ewwel mistieden, niedem li naf pjuttost sew, qed nitkellem fuq missieri Salvu Mallija. Tejt naraħ mill-bidu ġifier l-ewwel episod li rajt kien ta' Salvu. L-intervista ma' missieru ma' Salvu kienet l-għażla with hindsight loġika u ovvja. Ġifieri, Salvu minn ta' ġewwa, ovvjament Mr. John, ġifieri qed nilagħbu home, kien bl-esperjenza wkoll fil-medja ma jiddeqa xejn quddiem il-kamera. Naħseb kien hemm dan l-element. Ovvjament u inti bħal liben ikun hemm naqra dan l-element ta' x'taħseb li qed nagħmel, I mean taħseb li tagħmel sens il-ħaġa kollha. Salvu one of a kind u naħseb jiena ma tantx idur mal-lewża, naħseb nafu minn fejn ġej il-karattru ta' John ħafna minnu. Il-fatt li hemm daqshekk konverġenza bejn il-karattru tiegħi u l-karattru ta' missieri hija stramba. Għax ilu missieri inna nafu xulxin naħseb 5 snin fil-verità. Jew forsi ftit iktar forsi 7 snin. Hemm mument fejn niftakar l-alla fl-aħħar arafni missieri.
li kien 7 snin ilu madwar, konna qegħdin id-dar ta' Carlos, konna qed niklu missieri kien qiegħed hemm, konna qed nitħattu fuq politika b'ħafna esperimenti filosofiċi. U għamilt il-punt tiegħi, I marshaled my argument u kont qiegħed niddebatti ma' nies li kienu fil-medja, nies li jgħalmu l-università, eċetera. And I held my own very well. U x'insemani tħaddet kien ġenwinament sorpriż. Missieri dal fuqi. U ħares lej għalli ġifieri inti intelligenti. Moħħok jgħidlek istja xi stima għandu tiegħek missierek. Imma qalbek tħoss li sa fl-aħħar tista' tieħu nifs li qatt ma ħadet. Ma naħsibx li nagħmel dej, ma naħsibx li. U dik il-konfidenza, ħafna mill-konfidenza li għandi llum il-ġurnata, żgur imżewġa ma dak il-mument. Missieri raġel ikbar milli jifhem hu stess, tifhem. U vera fucking inħobbu. Il-mediċina għall-individwu li huma HIV positive kellha bil-fors tinġabal mill-mellieħa. Mill-irwol tal-podcast nemmen jien li eduka l-pubbliku. Il-Knisja xogħla huwa dak. Edukattiv ħafna. Podcast edukattiv ħafna. Azzjoni tik ħafna gratifikazzjoni. Constant knowledge. Naf, il-taxi driver. Il-podcast beta beda mela vakum. Li kellha bżonn dan is-servizz. Iktir għall-inqas f'moħħi dak iż-żmien kien illi hemm nuqqas kbir, hemm vakum fid-diskussjoni. Kien hemm programmi ta' diskussjoni, però programmi li kienu jirtawni għax jekk ikun hemm diskussjoni, tkun ġeneralment diskussjoni partiġjana, ġifieri tnejn min-nies li jaqblu qegħdin hemmhekk qed jitkellmu fuq għalfejn jaqblu. Fil-fatt ma twassal għal imkien ġeneralment dik it-tip ta' diskussjoni titħok lari jiena nħoklok darek ma wasalna mkien. Kont nibqa' narhom u nħossni qed nissawwat, ma kontx nitfilu għax nħobb nissawwat apparently. Allora, it-tir kien li nindirizzaw dak in-nuqqas. Jiena nista' ngħidlek l-inċentiv għalija x'kien. Bien bħal matlek akademikament fallut. Allura xaġa bħal podcast jiena jtin l-opportunità li nerġa' nistudja, li nerġa' nesponi ruħi għal idejat, għal nies li jagħmlu snin jistudjaw. U li jiena nista' npoġġi magħhom u nieħu minnhom dak li vera jien nixtieq nieħu għax inti m'għandx vantaġġ għandi jiena fuq l-student universitarju. Student universitarju poġġi hemm jagħmel għandna semester u jisma' dak li jrid jgħidlu l-lettur. Aħna bil-kontra, l-lettur li jgħidli dak li jien nixtieq nisma'. Ġifieri dak il-vantaġġ li kien inċentiv kbir għalija. Plus li mbagħad hemm il-humor, ġifieri John jirnexxielu jiżewweġ dawk il-ġiex affarijiet, qed jedukak, u fl-istess ħin qed titħaq, ġifieri it is entertaining as well. When I listen to podcasts in general, I listen with that intention to feel good, and to learn and take something from that. Fl-aħħar mill-aħħar dak li ħajkabrek, jekk inti qed titgħallem affarijiet differenti u tieħu l-opinjoni ta' ħaddieħor u taġinhom mbagħad tifforma tiegħek. Ħadnija risposta. Għal-missierek, però. Fejn il-kelma semitika, ma nużawx il-kelma romanza, per eżempju. Ma użajtu l-kelma sever. U din nista' nkun naf minn ħatar il-missieri il-prinċipali. Għax jaqbel miegħi allura importanti, però flok il-kelma sever, per eżempju, mhux isbaħtajt aħrax. Aħrax jew ibes. Jew ibes. Ibes. Grazzi Wejza fit-tinti għajja. Ma taqbilx ġifieri. Waħda mill-isbaħ affarijiet li kien hemm fil-bidu tal-podcast kienet din id-dinamika fil-karattri, fis-sens. Jiena ġonna karattri kompletament differenti. U
fuq dik id-differenza konna anki nilabu ħafna aħna, ġifieri u xbid li saqajja, nixbidlu saqajh. U tajt kontra l-Labor Bone. Jimma ngħid. Mid-2018 L-ovju kien li jena ħanitnejek bieħ għax u jisum bella lasta u ħajtnejek bieħ għax jisni it-tifel l-leġittimu ta' Zmanja meta jiltaqa' Uragan. Ma nafx kif ta' Zmanja ħajaxxu l-Uragan. Imma t-tifemni ġviri kienet xaġovi, biex li tesaġera biex għaxin huma l-karatteristiċi tagħna. Bona kif tella li fuq l-screen li l-popolazzjoni ta' Santa Lucia hija 2954 fl-istess ħin biex nissottolinja wkoll li l-bon waqt li jurin li rid jurina xaġa fuq l-screen għax minn warajk ma rajtux, qabad ukoll it-testikoli bħala sinjal li it-testikoli tiegħu huma probabbilment akbar minn ta' ħaddieħor minħabba li kien jaf dan il-fatt. Il-korrelazzjoni bejn dawn iż-żewġ fatti li ġifieri il-kontenut tal-iskrotu tal-bone u l-popolazzjoni ta' Santa Lucia eżatt jiena ma fimtix, però ma konniex noqogħdu lura laqqas milli namlu ċara li hemm dik id-differenza anki fil-kummenti li kien ikun hemm u konna nieħdu gost dik id-dinamika wkoll. Mhux fil-fatt kellek raġun inti 4 miljun minuta fuq YouTube biss. Kellek raġun inti, ħażbal tekniku. Kemm jiġbuni dal-momenti. Tim dak iż-żmien kien John, il-Bone, Mark, il-Wejza, mbagħad ħalt jiena. Mela, Julian huwa il-hippie tal-podcast. Julian, mifquħ, gaz down, imma nħobbu iżmija. Iż-żmien li fih tħalt nitkellem il-John kien żmien partikolari ħafna lija, kien fl-eqel tal-Covid. Kemm nieħu pjaċir nara. Dak iż-żmien fix-xogħol li kont naħdem fih kien jiddependi, il-liħ tagħna kien jiddependi mis-safar u allura kelli naqra ta' kriżi eżistenzjali u finanzjarja combined fl-istess ħin tipo ta'. Kien perjodu diffiċli ħafna. Kont għaddej minn perjodu ta' depressjoni. Perjodu fej letteralment li noħroġ minn ġo s-sodda kienet tkun l-akbar rebħa u ħafna drabi l-unika rebħa tal-ġurnata. So ma kien hemm assolutament xejn f'ħajti li kienet itini pjaċir, li kienet itini something to look forward to, something to li tqum fil-ħodu tgħid tara llum ġurnata ġdida u ħanaħdem għalhekk. Id-dinja tal-medja kienet qed tħajjarni bħala dinja interessanti biex nidħol fiha, biex nidħol naħdem fiha. U dak iż-żmien kien għadu kif beda l-ewwel ftit episodji tal-podcast, li naħseb kienu għadhom ħarġu l-ewwel ġiex 3 episodji maximum. U tħalt inkellem lil John. Il-Ġuli ma l-ewwel ammirajtu. Ifhem, minkejja li fil-profile picture kienet id-dorba ġembe waqt l-Earth Garden, it-tollerajt. John kifetlu tipo smartlu jena nitħajja nidħol fil-dinja tal-medja, m'għandix idea minn fejn ħanibda, degree m'għandix, so is there anything that you suggest? Għalli xtaqt forsi nkellem il-ġaħat li diġa qiegħed fl-industrija biex jitini parir ta' x'nista' nagħmel biex naqbad dik it-triq. U jien nisbħal dawk ninteressa ħafna l fihom. Għax meta xaħat jħorridni fidejh, dik hija xhieda ta' bniedem li għandu ħafna motivazzjoni personali. U mill-ewwel qalli tipo niltaqgħu nitkellmu għal sija. Tani ġurnata l-ġimgħa ta' wara u xi jumejn qabel kellna niltaqgħu John tefa' post li għandu bżonn xi fuq sales. U waqt li qed nitkellmu tfajtilu naqra ta' botta jiena tħanara taf kif. Jien naf, tissaraw x'jiġri qed lex jiena naħdem fis-sales u hekk. Għalli għandna bżonn nil xi ħadd fuq sales.
tkellimna u dħalt fid-dinja tal-podcast. Bħala karattru narani naqgħaz dawn f'ċertu affarijiet mhux f'kollox, nħawat naqa' mhux ħażin, niġi confused malajr bl-affarijiet. Jiena minn twelidi diżorganizzat. U Adele hija l-persuna li inti jasabha ħsieb u tifforma l-oħħom kollha wara xulxin in terms of kif nagħmluhom priorità, nitfgħuhom ġo dokument u jkunu sbieħ. Allura Adele hija spalla importanti ħafna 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 lija. Hija persuna li nħossni komdu immensament, inti għamil xogħol x'nagħmel u qatt ma nikkonsidrek dik il-ħaġa saritx, eċetera, eċetera. Adele ġejja minn legat trement tal-Montanaro li hija l-klen tal-Montanaro tribu qalbi immensament. Naf il-tnejn minn ħuta u ma' qegħdin erba', tnejn minn ħuta ħdimt ħafna mill-qrib magħhom fuq mużika u ma' żewġ tfal b'talent kbir u fl-istess ħin din il-kirba li dejjem jippruvaw ifittxu jsiru mużiċisti aħjar. Mela jiena ġejt l-ewwel darba bħala patruna, kont battilhom biex nara jekk għadhom xi tġibu nies l-istudio u ġbuni u ġejt. U mill-għada kważi bdejt numbra l-post tax-xogħol tiegħi għax bdejt nara li possibbli li inti taħdem ma' nies oħra u tagħmel xi ħaġa ta' ġid għas-soċjetà u tkun kreattiv fl-istess ħin. Fuq ix-xogħol ma ħassejx li kont komda biżżejjed biex nitħaddet fuq affarijiet li jien jimportani minnhom għax jew għandhom ideoloġiji politiċi estremament partiġjani li ma jħallukx ikollok konverzazzjonijiet ta' valur. Mbagħad bdejt kisni kelli naqa' kriżi eżistenzjali rrid nara x'żik ħanamel biex noħroġ minn dis-sitwazzjoni u nagħmel xi ħaġa li tful filżmi, ittini ċertu sodisfazzjon. Minħabba li dejjem kelli dan rispett lejħuta awtomatikament biex naħi fil-klassifika ta' moħħi kienet diġà gradwat bħala persuna li ta' min nikkonsidra biex kun parti mit-tim la darba juriet daqstant interess. Għaddew kienu xi tliet ġimgħat wara recording u bat li John kien il-ħadd niftakar u bat li messaġġ u qal li jisma' u dal-post għaw xi ħadd għaw bżonn dil-kariga speċi. Qal li tiġi tipprova. U jiena tista' timmaġina x'ħassejt ġifieri da filli jiena fan enormi ta' John messa satejta fil-ħodu nidejn mlada x-xogħol biex nara l-podcast. U da issa joffrini biex immur u nagħti l-kontribut tiegħi. Ġdat jara valur fija, speċi it was something else. Isma' men, intom kom ftit timxu 2 minuti ħalli ma nikkumplikawlu x'ħajtu il-dar raġel. Mela, ora, tana li kellix nagħmlu. Ibqa' nieżel. Xiex li timxi? Isma' jekk twaqqafna x'imkien law tajjeb ta' ħatimxi bro. M'hemmx tagħmel, mhux bħalek jekk m'għandek bżonna. ħanajru issa. Biex tistreċċa saqajk u peress li twil u l-van u oħroġ. Ħanajru ġifi, ħawel ġew in-nies. Minni fuq l-ħtjaħna, ma' Derek Arranġajni.
Kif bida il-podcast kien esperiment. Jiġifieri mill-ewwel sekonda ta' footage. Sissa għadu esperiment. Jiena bil-podcast nimmaġinaħ ħafna, ma nafx tiftakarux kien hemm da teleserje ta' dawn it-tfal imqarbin ħafna. L-imqarbin għadu, meħe, black and white. Black and white. Alfa. U s-sigla kienet tibda b'daw it-tfal. Rikbin f'dil isa karozza qed taqa' spare parts u ġili taqa' biba mbagħad jerġgħu jiġbruha, mbagħad isibu stikkaw m'għaddejjin u mbagħad l-istikkaw jibda jidderiġi biha, hekk nisħajjilna minn. B'xeżi ta' karozza għaddejja n-niżla gas mal-pjanċa u ġili taqa' xi rota u naraw x'se nagħmlu biex inbidlu dik ir-rota imma għad-differenza ta' dawk il-tfal imqarbin ta' alfa, aħna kull darba li nġibu rota ġdida dejjem tkun aħjar, jekk ġibna biba ġdida dejjem kienet aħjar, jekk biddilna x-xażi kien xażi aħjar. It would be great if someone could just look at our podcast and instantly identify that it is John's podcast. Sheesh. And many times I do changes and I don't tell people. Because I'll want to test it, and if no one says anything, I'll be like, okay, fuck it, this is going to work. Ġviri għaf tara l-podcast li jmiss, u tajt istija bidlu di, għax memx niġu għaw xaħġa t-tina f-sarmna u għanbidlu għaw. Dejjem upgrade. Dejjem qed tiġġedded. Minn episode 1 tal-lum kull tħlif improvements ma narax. One fl-estetika li mhix daqshekk importanti. Imma l-estetika nbidlet, ġiek dejjem tevolvi. Imma l-iktar li rajt il-John kif kiber kif jistaqsi. Obviously, we could see a lot of improvement coming from John. From his first and second, because he learns and takes notes of every single episode that he has, every single guest. There's something to learn from every single guest. I could learn about whatever the topic it is they're speaking of. John could learn about how he handled himself, the technique, how he managed to pull that person onto another topic, how he managed to change subject if it was needed, together with the help of Adele and Julian, who are always constantly giving him notes on screen. I mean, people would never assume how much is involved in to complete this. Jina waqaft li l-bidu ta' t-tieni staġun. Dak jidher li waqaf nasib il-raba episodju ta' ma nafx sawa. Kien qisu divorzju pjuttost naturali, spiex ta' kien hemm diverġenza mid-dispożizzjoni tagħna li kienet pjuttost kbira. Differenzi tal-idejat, ta' stil, ta' kif jisiru l-affarijiet u dik ħadmet tajjeb ħafna naħseb illi kien element importanti. Biex kien isu l-magna jekk kienet taħdem li nħabtu rasna ma' xulxin u minn hemmhekk joħroġ ċar. Bomba speċa l-magna għajjiet u s-sabba ras ma' rasu deċidejna isma' bro. Kien avvent sabiħ ħafna. Għal numru ta' raġunijiet id-deċidejna li morru toroq differenti. Ment mor fuq triqtek, jien mor fi triqti u. Mbagħad meta il-Bong għax parti mit-tim tal-podcast, John offri li l-irwol tiegħu. L-ewwel ħaġa li għamilt kif tajt minn miegħu kienet li tħadd fuq Google u fittixxinu l-irwol ta' producer. Qabel bdejt naħdem ma' John, kont u għadni naħdem full-time accounts clerk. Kont bdejt l-ACCA u kont tipo investejt ħafna flus u ħin fl-ACCA. All of a sudden ġi John f'ħajti jimna lija li kella ħajti all put together u John, jiddispeċini John, tafani fi krizi għax l-accounts boring u fejda l-xoll li namerjena. Kajli minn Art Walidi, kajli minn raħa ġdid, storbjuża ħafna, entuzjasta iktar, entuzjasta ħafna storbjuża iktar. Il-karattru tiegħi gas down.
enough said. Ma nafx għaltilekx l-istorja ta' meta għamiltilla l-interview. First and foremost kont applikajt għal PA. Il-tqajt maħħa, dirli li kella l-kredenzjali kollha biex kunu PA, jiena għax naġġel. Dak il-ħin fuq l-interview għattila, żgur ħajkollok it-tieni interview inti. U għaddejt għall-interviews l-oħrajn u nsejt li għattila dil-ħaġa jiena l-Kajli. U zaħar l-aħħar tal-lejl, insomma, kont diġà leġġejt il-min ħandaħħal ma kienx Kajli. Il-Kajli għattila ħajkollha tieni interview ma kellix. U mhux xi ħaġa li ħadita tajjeb ħafna mid-diera. Ma ntażilx u tipotlu jiena battatu. Bat wara xi 3 ijiem kellna bżonn jew xi ġimgħa ma nafx jew ġimgħati, kellna bżonn admin għall-podcast. U battila isma' għattila naf li dak li bdejk ma ħadtux, għattila għandna opening oħra, ħankelmek ta' admin. Tħaltu, għaddit U dik hija Kajli. Mela, naqqat ma' tim propja kont l-iskola u bħala parti mill-kors tal-medja rridu nagħmlu il-placement li tagħmel ċertu sigħat ovvjament fil-ġimgħa fuq post tax-xogħol u intażilt biex mur mal-podcast ta' John. Gilbert għamel it-traġit minn student ta' għaw li kien internaw. U sar issa jaħdem magħna. Ovvjament, minħabba li jagħmel dak it-traġit, ġifieri aħna sibnieh utli, kompetenti u responsabbli. Plus li t-team dej uriet kemm dan bniedem li insoltu jidher kemm xejn timidu. Fil-fatt huwa bestja kompetittiva ħafna. Bħala ġurnata kienet tal-ostja ħadna ħafna gost, ġifieri morna fil-kampanja xita nieżla ma ħadd ħafna gost, ġifieri siltna fiktar il-membri, il-Mark ġifieri laqgħat ma kont iltqajt miegħu. Wara dik il-ġurnata sirt ħafna iktar close mat-tim fil-verità. Ir-rol tiegħi mal-podcast prattikament jinkludi meetings fejn jidħlu t-team, fejn jidħol tasks assignments u il-guest. Issa il-guest jiġi hawnhekk, nara li jasal, nara li jkun kollox okej, nibbukkja t-taxis. L-irwol tiegħi jirrikjedi li nidħol letteralment f'kull parti tal-produzzjoni, jiġifieri mill-għażla editorjali ta' min huma l-mistiedna. L-irwol tiegħi jibda minn din nitlu fl-istudio. Ġifieri il-meħan ġibu fuq xi xan nitkellmu hekk m'għandix naqsam miegħu. Armajna l-affarijiet relatati mal-sponsors, preparajna l-affarijiet relatati mal-istudio. There is prepping, so it's just topping up the kitchen, cleaning up the place and switching on the cameras, the mixers and the lights. Mbagħad niġu għaw, niltaw ġifieri l-ewwel jiġu Julian, Wiza, Mark u Matthew. Fissa għandi l-Matthew San Sultana, dak il-kaxxa ġen, jaħdem magħna. U fdajt naqal il-wol tiegħi f'idejh. Mela, qabel il-ġbit ta' episodju, l-ewwel ħaġa li nagħmel hija nirriċerka fuq il-mistieden li ħajkollna. Ġifieri jiena ġenwinament jinteressani li jekk dal-bniedem intażel biex jiġi fuq il-podcast mela sinjal li għandu storja u għandu x'joffri u jiena rrid nkun informata dak li ħajintqal. Ninlesti dokument li fuq u jkolli affarijiet bħal spons, dan ikun dokument li John ikun qed jara fuq l-iskrin li kollu wara l-mistieden. Affarijiet relatati mal-patruni li ħajkunu qegħdin l-istudio. Bat jasal il-guest, jaslu l-patruni, ġifieri tħossibna għal-patruni wkoll fl-istess ħin, ġifieri frilhom kafe u hekk. Il-filming tal-episodju u l-esperjenza ovvjament tal-patruni li jkunu ġewwa hawnhekk u tal-mistiedna li jkunu ġewwa hawnhekk. Sa mbagħad fil-post-produzzjoni. Mbagħad nimxu għall-proċess li ieħor tal-editing fejn għandi lilek il-Mikil qetaw
U għandi xie ftit oħra mit-tim fejn mbagħad iridu li film jgħinaw noħorġuh lesta l-pubbliku. Xogħol fil-podcast huwa li nirċievi l-podcastro, ovvjament ġifieri ħadd ma jkun missa tkun kif ġiet irrekordjata tiġi għandi. Minn hemmhekk ikolli mniżżel xi sponsor jew ieħor li jkun irid jidħol fil-podcast, ġifieri jien ovvjament mbagħad minn hemmhekk nara fejn għandi naqta u fejn għandi ndaħħal l-sponsors u mbagħad minn hemmhekk intellaw għal YouTube u Facebook jew insomma l-pjattaformi li tkun magħżula biex intellaw il-podcast. Dawk klassi li huma ta' kulħadd li m'hemm ħadd li qed jipproteġihom, b'xi mod jipproteġihom għax inkella s-suq ħajsfruttom. Wieħed mill-iktar li edukawni kien ta' Mari Brigulio għax spjegat ħafna l-ekonomija b'mod li jista' jifhmu kulħadd. Jiena budina fl-ekonomija u ma nifhimx l-affarijiet kif jaħdmu. U Mari Brigulio rnexxila tispjega b'mod li kulħadd jista' jifhem, ġifieri jekk fimta jien jista' jifhimha kulħadd. X'an niġi jien unsolvija, ġifieri tkun hemm rieda politika mill-ġiex naħat Minna forsi mhux qatt jaqbel miegħi, ma eżempju tal-Kamra tal-Periti. Oġobni għal fatt li kien hemm ħafna x'jintqal, affarijiet li ma kontx naf għalhekk oġobni tal-pizzuto. Ġifieri jekk nibdew mis-suqa, ħajkun hemm ovvjament ċertu reazzjoni. Ma podcast minnhom vera kontent għal Pepi Azzopardi għax ħafna nies wara li raw il-podcast ta' Pepi Azzopardi bidlu ħsib fuq. Fejn hemmhekk qed jikkomplottjaw li joqtlu xi ħadd, eċetera. Kollha importanti, ta' Manuel Dija ma' affarijiet importanti, ta' Mark Camilleri ma' affarijiet importanti. Mark Camilleri was one of those podcasts where I said, fuck man, this podcast is going to explode. Qabel tela Joseph Muscat fil-gvernu. L-istorja kienet fuq misoġinist Malti. Hemm differenza meta inti qiegħed episodju ieħor diffiċli ħafna li sar diffikultus wara r-recording fil-fatt. Ġenwinament din jemnu li qed jiddefendu l-partit u tajjeb tagħmel hekk. Imma ħażin qed jagħmlu, speċi ma interessani speċi raġuni xorta ħażin. Jibqa'. M'għandix ħanidħol fid-dettall għalfejn, naħseb dak huwa segret. li jienu ġonnu l-pija naħseb ikonna nieħdu mara fil-qabar. Ma spiċċax kif kellu jispiċċa ħanajtek. Unja, għafem. Le, l-iktar episodju li ħad biex nagħmel ovvjament ta' Mark Camilleri meta morna nintaqgħu miegħu barra, ma nistax ngħid fejn. Għax ovvjament ma kienx ġejtaw daħħalt il-cards u għafasna rolling, kienet kedda, imma l-kedda hija l-parti sabiħa. Mbagħad ovvjament apart il-podcast kien hemm ħin ma' Mark li bniedem kulħadd jaf oriġinali ħafna. Meta sifirna kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' Ħajti. Ġifieri dak il-fatt li kont jiena magħluq f'librerija ma' Mark Camilleri, jħobbu jgħobodu, ġifieri għandu ħafna affarijiet sbieħ, għandu affarijiet li jdejqu liż-żobbi, ġifieri. Inħobbu, ġifieri naħseb l-aħħar ħaġa li għadna xulxin kienet tipo bro nħobbok imma jina għont għat niġu fl-idej. Ġviri kull ma kienem, erba tikmamar, waħda minnom librerija, madwarna xejna li jgħol jitmuntani u seġar, il-kameras u konversazzjoni. ħadbazzu. Xaħt li ma kontx naf jew kont insejt kien żammit lupi. Steve żammit lupi. Politikant xejn differenti. Għax nagħmel l-aħħar xorta politikant jiġi fil-kunsill, imma differenti, iktar uman. Anka jien fil-lifetime tiegħi għal volja għadni żgħir, ċertu għasafa li kienu komuni meta kont tifel jiena, illum naqsu jew tittamel iktar effert biex issibhom. Meta nħares lejn nies bħal Steve, jiena nara fihom il-politiku ideali li nixtieq nara fil-Parlament. Oliver Friġġieri kien kitab il-ktieb fil-Parlament ma jikbrux fjuri. B'nies bħal Steve, hemm ċans li jikber imqar l-luxa waħda. Tieni podcast li ġejt kien ta' Matthew Gray. Let's go, le, qabel, bon.
So, apa. Għandu struttura ġona. Ma, le, għandi chapters, man. Le, ta' bro. Tipo fuq l-Alla tal-Antik Testament, u għek ma tkellimniex. Ma importax, like, we're just gonna talk about l-Alla tal-Antik Testament, bro. Aħjar taqbada fuq il-Testament il-ġdid, bro. Għala, bro. Għalix ħanibqaw fl-antik. Le, un bat naddu għalih, u għal-antik, ma. Għabille. Stija Kristjan li jeddi, taw. Li kien persona li assolutament ma naqbel miegħu f'xejn. Kelli d-dubji tiegħi dwar kemm idea tajba li dan dal-persuna ntuħ il-pjattaforma fuq il-podcast. Adam u Eva, ħanibdew minn hemm. Hija ħrafa jew hija storja vera tal-ġenituri tal-bniedem. Issa hawn min jgħidlek li hija ħrafa. Però, okay? Però xaġa li għajt ma naqbel naħseb ma ħafna minn nies li seguni hija pereżempju meta ġib Matthew Gregg. Kien hemm ħafna dan il-backlash għalfejn tiġib il-dal-bigot, għalfejn tagħti pjattaforma lin-nies li huma omofobiċi, eċetera. Però fil-sisien ta' dan kollu hemm xorta dan il-prinċipju li jiena rrid nitkellem ma' nies li ma naqbilx magħhom. Qed nasumi pereżempju inti qed attribwixxi pereżempju l-ġenoċidju tal-Rwanda huwa xogħol ix-xitan. Alla ma kellux x'jaqsam hemmhekk kif jew le. Kif? U niftakarek f'nofs il-podcast qed nalla ġibni ħda bniedem. Hemm kif taqbad tajt, is-soluzzjonijiet huma differenti. Fimt inti probation, ikollok probation inti qiegħed tiġi viewed, ġifieri tmur tagħmel is-sija tiegħek ġo uffiċċju titkellem ma' dak li jkun jekk ikollok problema ta' droga jagħmlu jekk it-testijiet tal-PP biex jaraw jekk inti qiegħed fil-linja tajba, jekk inti m'intix dana. Però x'qed nipprova ngħid. Probation ma jkollokx persuna miegħek kuljum. No, my favorite podcast, the podcast which hit me very hard, which gave me a new friend, which made me realize how much the podcast can help others, is Masons. Ta' Mason kien emozjonanti ħafna. Kien naħseb liktar wieħed tqil minn naħat emozjoni. Ek ġara, mettieħed terħabs, tlajt il-qorti, dert qudiem il-maġistrata, u inti fil-liġi għandek li meta bniedem jitlef il-bejl u m'għandux depożitu għax jiena l-bejl tiegħi kien mingħajr depożitu, però jekk jintilef il-bejl kelli nħallas 25,000. Tifel ta' 16 sena li tħallas 25,000. Masons is definitely the one that hit me the hardest. That was to me the most important one. Masons podcast is one which I got a new friend out of. Mason got a lot of support from everyone because of the help of the podcast. So it's where I realize how important a podcast can. That's what sold it to me. That podcast is what sold this. Nieħu pjaċir din xi familjament. No, bro. No. You sure? 100% H. Sound the producer don't do it. Yeah, bro. Yeah. Why not? No, I'm supposed to be fucking meditate. Just lay on 10 minutes. Yeah, bro. Just try it. أنا الفيرلا نبذة ما مش مش ما تستاش تهون Jekk ix-xokk li nkwiet inhu għedek jien. Bro, I swear. The The ice bath is one of those things which I do very regularly. You ever did it? You did it once. You never did it? La. Il-banju ta' silġ ma' miltux. Stja. U mux se nagħmlu għax jien inħoss ħafna bart. Il-banju ta' silġ? Il-banju ta' silġ għamiltu għandi rekord ta' xi 9 minuti u xi ħaġa s'issa. Il-banju ta' silġ għamiltu Mark. Ġielt nagħmlu l-banju ta' silġ. Banju ta' silġ għamiltu
feeling tal-bliħ ġifiri, nirrekomendalkom siru patruni. U ejja għamlu l-badni ta' silġ. Ma għamiltux. Prova Mark, ma jisnjorejtu jim mill-ewwel la jizbatt. Għetlu, isma bro. Għetlu sa' konvinċejt il-guħat. Jien għadni le. U ma xux ħaj konvinċejni da' issa. U għamiltu għal 10 minuti straight l-ewwel darba ħalli nixxi 3 xhur. You have to do it, bro. And there's a very, very feel-good factor that comes from the ice bath. Even just simply doing something which you feel is uncomfortable, but you're going to push yourself to do. Għal-kem qed tagħmel dawk l-affarijiet skomdi hemm in-nies li kif ħriġ qed jilqgħuk u qegħdin kollha miegħek ġifieri fid-tbatija hemm laqda. Huma affarijiet vera sempliċi li fl-istess ħin jaqduk iktar u jagħmilna iktar umana, fim? L-iktar ħaġa l-qalbi, shooters. So now we're doing shooters. Hence the smile. 3, 2, 1. Wait. Kam xi xott tequila. Kien fuq il-bejtek. Nkunu hekk, nkunu klikka tajba u bej shooters, bej konverzazzjoni, bej naqra nar fuq il-bejt. U l-fatt kif qed insemmu ġidaw tal-ice bath fim tħadna d-drink, kulħadd jgħid relax, issa anke l-guest innifsu jkompli mani, fim, u ikollok ċans tkellmu wkoll. Dik si jasabi għax jiena patrun u niġi nuhu pjaċir li tini ċans inkellmu, fim. Esperjenza li nkun ħafna looking forward għalija, anke meta jkollna ġiex filmings back to back literalment mill-lum għal-għada. Xorta, mem lebda drabi li naf li ġejt għal-filming u kelli l-Madonna ġejna filming illum. Bazzu bi. It's what's going to be written on your fucking tombstone one day, bro. Which one? Da għallu just trust me. Patreons is something that I always wanted from day one. In fact, I am Patreon number 1. So I am my own Patreon. Il-patroni għandhom rwol importanti. Il-fatt li dawet jagħtu kontribut żgħir lill-podcast biex dan il-podcast jibqa' jittella ġo moħħi għadha surreali. Onestament, mhux għal flus. Il-flus biex tagħmel xi ħaġa mhix għal flus, iktar għal komunità u kif noħolqu l-idejat il-ġodda. Ir-rwol tal-patruni kif rajtu jiena fil-bidu kien li timbena issa komunità madwar il-podcast. Il-komunità li tatterani ħafna minn dejjem kienet ġifieri jekk nurik ritratt ta' Six Symphony li kienet il-band tal-Nobling ta' qabel il-Nobling Show. U anke sa ċertu punt il-Nobling Show. Aħna il-band kienet 5 minn nies. Immorru fejn morru ma konniex inkunu nqas minn 50 ta'. U it-tattooist dejjem magħna u min jallimna l-boxing dejjem magħna, dejjem bil-komunità. Diġà ħaġa sabiħa il-fatt li hemm komunità tal-bliħ jinvert impressjonani. Funding, monetizing, and sales. I would say it's probably one of the hardest parts of this project. Mela, l-lum il-podcast jimpiega 7 minn nies. Mi jista' jkun iktar minn ix-shares, daqshekk jien tajjeb l-accounting, imma l-ispiża qegħdem u jien qatt ma għaxan nagħmellek digressjoni. If our patrons can fund the podcast, we can talk about absolutely anything we want because we know that our patrons are behind us because they were behind us for that exact reason. Il-patruni stmati u ħafna għalina u ma nisbaru għaw. I don't know if everyone is like me, I'm just going to speak for myself, but I see them like shareholders. Il-patruni huma qisu il-think tank tagħna biex ngħidlek illi aħna mmorru għandhom. Nistaqsuhom għall-idejat. Isek għandek tim tal-futbol, fimt?
u kulħadd itaqassam. Kannek tim kbir u vast. M'hemmx xi ħadd wieħed qed immexxi l-idea l-qoddim. Kulħadd jaqsam l-idea tiegħu ma' xulxin u għalhekk il-prodott jidher aħjar għax ara, moħħ wieħed jista' jdik. Dejjem ikun hemm xi feedback li aħna nieħdu biex intejbu l-prodott fl-aħħar mill-aħħar. U make sure ġifieri li huma jħossu l-importanza li intom aħna. Dawk it-tliet għandhom. Rapid fire, mela. Bro, tinkwitax, wara l-podcast jek fil-kas naħdu naqra. Ma importax, ma l-estulu. Provajt ħares li l-page. La, bro, jgħandi għas preparata l-ħarna l-bolċe. Ma importax, ħankomplu. U għet nipanik jaftit għax għatfada li 13 minuta biex niprepara l-podcast li s-soltu nieħu 4 sigħat. La. Mu prepara. Merħba għal-episodju ieħor tal-podcast. Illum għanna episodju li jena nħoswa importanti ħafna. Student fl-studio u għal-istudina tiegħi Carmel Borch. I think we're blessed and we're very lucky that we're doing something which we really enjoy. Il-podcast għalija huwa il-post li qed itini uħud mill-isbaħ memori li bla dubju ħajkolli f'ħajti. I'm not trying to sell this podcast, but it is one of the most amazing platforms that I've ever not just been a part of, but that I've ever had the honor to enjoy. Il-podcast l-iktar ħaġa napprezza minnu kemm għallimni mill-aspett ta' jiena kif nirreaġixxi mal-kollegi tiegħi. L-attitudni tiegħi qed tinbidel ukoll ta' kif inħares li d-dinja. Ġifieri isma' jekk jiena ġejt inkellem lilek u forsi qabel kont niddejjeq u nistrijek, issa isma' qiegħed iktar open-minded. Bla marid qed nitgħallem ħafna, ġifieri u anki biex tkompli diskussjoni ma xi ħadd tiġi iktar interessanti inti bħala nitkellem fuq bħala Matthew. Il-podcast għalija fisser familja. Tim tal-ostja ġifieri jien naħseb dik l-iktar ħaġa li ħanibqa' niftakar minn din l-esperjenza ġifieri n-nies li ħdimt magħhom. John, Julian, Adele, inti, Mikiel, ġifieri nies kollha il-Wejza, ġifieri l-iktar persuna li naħdem viċin tiegħu. Nies kollha li sirt nafhom bis-saħħa tal-podcast, sirt naf x'tib ta' nies huma, ħadd gost ħafna naħdem magħhom. Onestament, ġifieri kienet mill-bidu sal-aħħar esperjenza tal-bliħ. L-isbaħ parti hija s-sens ta' familja li hawn, mhux biċċejt, ġifieri li taf li jiġri xiġri ma jiġri xejn għax għandek in-nies, għandek il-familtek warajk. Se għandek familja kbira ħafna. Xabaħwa. Kollha b'karattri differenti. Kollha. M'hemmx karattru wieħed li huwa l-istess minn kull tip ta' karattri hawn ġew. Ma wow. Dik ħafna mħabba. Ġifieri naħseb li dik għalija l-podcastin. Gbur immens biex nuża kelma waħda, gbur immens bli ġara u għandi sens ta' gratitudni kbira lin-nies
għażlu u ġobhom li jaraw u li jikkummentaw li jagħtu l-ħsieb tagħhom. Ġifieri gburi u grat, immensament grat. Għal mem ħafna bħali li kienu fil-medja u kellhom proġetti għal-album. Meta tkellmu mill-lum għax kibru u jħarsu lura jgħidulek dak kien żmien. U jien naħseb hekk inħares leħda li huwa żmien f'ħajti fej kont hemm li qed nagħmel u meta ħares il-qudiem ħanħoss dik il-weġa li m'għadix daqshekk qawwija dik il-preżenza ta' xi ħaġa li ħobb nagħmel. I love seeing John grow, man. I really love seeing. So just, I feel that John is changing so many people, whether they have been guests or whether they have been inspired by one of the guests. There's so much good coming out of this. That is the thing that I value the most. How much good is coming out of this. Jekk jiena għadni nista' nħossni li qed niskopri xi ħaġa ġdida u qed minn dak il-lat nerġa' ngħix it-tfulija dik li għandha sabiħ li kollox huwa ġdid. U l-podcast għadu jtini dak is-sens. Għandi din il-kapaċità li jiena nista' nġorra miegħi tul ħajti, f'dak il-każ mela l-ħajja hija worthwhile ħafna. Check this out, bro. Derek Leach, bro. Il-kotra għamed f'daqqa ħwajtet jiem Maltija. Miskin minn ikasbarni, miskin minn jitħaq bija. Il-kotra għamed f'daqqa u semmet mal-irjieħ. L-innu ta' Malta tana u l-leħen kien rebbieħ. Fuq nas li moddi ġwejjef. Xidruħna kienet rieda. U l-ombra ta' vassalli għamet minn iħel qabar u għajtet. Jistaw jihdulna ġisimna, imma ruħna ħatibqa. Jir il-jun tal-mulej, minn Napoleon jaħanibza. Hudi jifterħu, duru spalla ma spalla. Malla sa jilqana, kif l-balla tillaqa l-qalna. Mulej jimmikien, għaddejtijek minn dejjem. Anki kif li l-ladu Franċis jisfila bħal-bejjem. F'karretta f'xkubetta, jessisna sal-pjazza sal-qatla nitħaqqa xrawixta. Pjanajta bimħabba, għall-art li jintajtna bil-mibeda għal-ġuħ. Huti jismawni kunu s-sawma mid-muħ. Eħin stulna r-ruħ, mufħer mlira l-qalma. Għandi ġuġ kelmiet għalikom. Viva Malta! Il-kontra għamil daqqa wajta. Jim Maltija, wajta. Jim Maltija, wajta. Jim Maltija. Il-kontra għamil daqqa wajta. Jim Maltija. Skimini kasbarni, skimini tħabbija. Ommi kienet tajt li Manuel minn twilet. Bjowa dal-imbirek, pajis dar missirek. Intrixbek nġilek, ma trix tibqa sieket. Għalih ibqa silet, pajis qabel bwilek. Tistrix nirribatti. Il-lum serati b'Malta f'moħħi data 7 ta' Ġunju ġewwa strada forni jim Malta mrobbi għandi l-arma f'ħobbi l-bandiera Angliża ġejna nwaqqaw b'xorti. Manuel hemm titħolġ għax mhux la salva mhux la darba għandi qalbi bajda u ħamra. Manuel la aqrab tlaqna ħallihom Malta idana tlaqna għalihom. Il-kontra għamel tlaqqa wajta jim Maltija wajta jim Maltija wajta jim Maltija. Il-kontra għamel tlaqqa wajta jim Maltija. Skimini kasbarni, skimini tħabbija.
trid imxejna lem bil-mod Enfej ġit qrib widnejna l-ken il-bot Missejħa l-ġen ġdid erbejna b'ġen bir Biħejna sem kif asħfejna l-dem X'fassal l-anġli dalli maġistrati pirati primi privatizzati Bat il-ġuċ jgħid il-lam il-trux ċirku straġi vizzusa Għaqed dak il-bufu waqt li ġab il-vitluf Il-vapur ġibla kaptani fit-tmun Il-ġus ġi marbut jaqed but ta' xejani fil-flus Il-fuq l-uħ nis-suspettanzi biħħu Malta xabba li mxabba titqaħab l-mħabba bina mbasra fil-ġuf Għakla mħedda tħuf blaġwin ħajt ta' xalluk Xmara dur ma' sinja għallemin ġbin ħajġebdu Salt ħin ħajt el-fuk sar il-ħin David u Tiċċejna l-gulija kull Malti jan il-lum Stratlu tlieta, saqsini għal-tnejn. Tlieta. Erba' tnejn. Erba'. Nżommu artiklu bħala kelma. Mela, il-podcast xi fisser għalija? Il-podcast x'inhu huwa? X'inhu il-podcast għalija? Your parting shot. L-opposta ċinizmu xinu? Tamo. Ġappuniżi. Bissilhom din il-gidba xifti ta' żejt mhux l-ilma mhux għal korroħ fis-servizz